Ftit ta' żmien ilu Caritas Malta jingħatat dar fin-Naxxar b'donazzjoni minn familja. Residenza li bħalissa għaddej xogħol fuqha sabiex minfloka tinbena blokka appartamenti sabiex isir proġett ta' supported housing. Liema proġett se jkun jista' jilqa' b'mod temporanju persuni li jlestu programm b'suċċess imma li jkunu homeless jew li ma jistgħux jirritornaw fl-ambjent fejn kienu jgħixu qabel. Ħabbar dan id-direttur ta' Caritas Malta, Anthony Gatt, meta kien qed jindirizza ċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni għal persuni li jirriabilitaw ruhom mill-vizzju ta' droga u li jagħmlu il-programm tal-Caritas. Anthony Gatt irrimarka li blajnuna ta' numru ta' benefatturi u l-fondi Ewropej din il-blokka ta' appartamenti issa tinsab fl-aħħar stadju tagħha u mis-sena d-dieħla se tkun qed tilqa' madwar 14 il-persuna. Apparti minn hekk id-direttur tal-Caritas spjega li wassal biex jitlesta wkoll il-proġett ta' Cold and Dry Storage b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni San Pietru. Proġett li se jwassal biex mis-sena d-dieħla frott, ħaxix u prodotti tal-ikel żejda jitqasmu lil familji fil-bżonn permezz tal-parroċċi u entitajiet soċjali. Id-direttur Anthony Gatt fakkar kif Malta din l-organizzazzjoni qiegħda fuq quddiem fil-kullana ta' servizzi ta' riabilitazzjoni u faħħar il-fatt li f'pajjiżna trid tingħata għajnuna lil kull min jiġi bżonna permezz ta' programm, servizzi kollha bla ħlas u benefiċċji għal dawk kollha li jagħmlu dan il-programm.